Kollox jinsab lest biex Malta u Għawdex, però b'mod partikolari l-Pawlini jiċċelebraw il-Festa ta' San Pawl Nawfragu, festa li għal darb'oħra qed tkun iċċelebrata b'mod kemm xejn ridott miċ-ċelebrazzjonijiet li huma sinonimi ma' din il-festa l-iktar għal qalb il-Beltin. Lejliet dan il-jum speċjali, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech żar il-Belt Valletta fejn il-ħamis jilħqu l-qofol tagħhom iċ-ċelebrazzjonijiet. Nieħu pjaċir nifraħ mad-dilettanti, nieħu pjaċir nifraħ man-nies tal-komunità mal-Pawlini għaliex naf biex tfisser l-jom il-festa kif ukoll tfisser l-jom il-festa kull min f'kull lokalità għandu festa partikolari tiegħu għal qalbu. Ejjew nifmu li l-festi f'pajjiżna ma parti mill-kultura tagħna, parti mis-soċjetà tagħna, parti mill-komunità tagħna u rridu nibqgħu niddefenduhom u nieħdu ħsieb illa nemmnu fix-xjenza allura nistgħu niċċelebraw il-festi kollha kif xieraq. Bernard Grech iltaqa' wkoll mal-Arċipriet tal-Parroċċa l-Kanonku David Cilja li ma' Net News tkellem dwar l-aħħar preparamenti li qed isiru għall Pontifikal. Moment speċjali mhux għalina biss. Għandna nħossu responsabilità nagħmluh speċjali għal Malta kollha. Xu patrun ta' Malta, l-Apostlu ta' Malta li ġabilna l-fidi. U allura aħna għandna di responsabilità mżjuda li l-festa li nagħmlu l-uniku waħda hawnhekk ġifieri Nawfraġu ta' San Pawl aħna nagħmluha. Allura nagħmluha b'mod li nagħtu pjaċir il-Maltin kollha. Dis-sena kena xejn diffikultà x'għandna nagħmlu proċessjoni ma l-awtorità tas-saħħa kienu kawti minħabba l-folol, imma fl-aħħar sibna kompromess li nagħmlu seated event u l-istatwa tkun fit-triq u nispiċċaw allura festive event madwar l-istatwa. Waqt iż-żjara tiegħu fil-Belt Valletta l-kap tal-Partit Nazzjonalista ltaqa' ma' diversi persuni li miegħu komplew jaqsmu l-ħsibijiet tagħhom dwar l-isfidi li qed jaffaċċjaw id-dilettanti tal-festi, dan fil-waqt li Bernard Grech kien qed iżur lil voluntieri li qed isebħu it-toroq tal-Belt Valletta bl-armar tal-festa. U fid-dawl tal-fatt li fl-aħħar jiem qamet kontroversja minħabba li l-awtoritajiet waqfu l-purċissjoni mill-issire, Net News tkellem mal-President tal-Għaqda tal-Pawlini Douglas Mifsud. Is-sens komun rebaħ, naħseb jiena aħna sodisfatti ħafna li ħana jdu jekk intlaħaq dat tip ta' ftehim, vera mhux dak li xtaqna aħna into the full, imma għax aħna kif kulħadd jaf tlabna li ssir purċissjoni, imma hekk għall-inqas ħana jdu hekk xorta ħana naraw San Pawl fit-triq tiegħu. Kien Kutajjar, Net News.